Nsemmilkom li l-tajjeb jien nġodd suppardi għarġejt magħkom għall-programm ieħor għandix ngħid nirringrazzjakom li qed komplu ssegu dan il-programm, komplu seguna anke permezz ta' modi differenti kif tistgħu tikkomunikaw magħna, tistgħu tużaw il-Facebook page tagħna għandix ngħid, hemmhekk jekk tagħmlu like, jekk tagħmlu share, tkunu biċ-ċans illi terbħu rigal mill-kumpanija Matis illi huma prodotti tal-sbuħija. U jien ngħidu kif ngħidu xi ftit kulħadd ikollu bżonn jimpruvja daqs. Xej, allura jiena nissuġġerilkom illi tafsu lajk u tipparteċipaw magħna b'dan il-mod ukoll. Illum programm mimli da' żbajda, però l-ewwel qabel kollox kif nu doverus miegħi għandi lil Federica Falzon din it-tifla ta' xahar snin qiegħda fuq il-linja tat-telefon se nkunu nitkellmu magħha din ipparteċipat fil-konkors Lasċi una kanzone immexxi minn Antonella Klerici fuq l-istazzjon prestiġjuż immens ir-rajjuna. U din ħarġitna mhux ta' nies, imma proprju ħarġitna b'mod fenomenali. U miegħi għandi lil Federica fuq telefon insellimlek Federica. Hello. Kif inti? Tajjeb int? Jiena tajjeb. Tajjeb għax tajjeb, imma tajjeb ukoll għaliex qiegħed nitkellem miegħek. Kif tħossok illi issa li kellek din l-esperjenza? Xi tħoss wara esperjenza u performance daqshekk tajba? All-ewwel kont eċitata, imma kuntenta il-kant huwa l-iktar ħaġa li nħobb. Kont naf li ħafna Maltin kienu qed jarawni u kont ferħana ħafna għax fl-istudio kien hemm il-ġenituri u Miss Jillian li kienu qrib tiegħi. U issa li għaddiet ma kantx għadni nħoss. Ni eċitati ħafna għattini program. Tajb, għax issa għandek ukoll follow-up program, u ġviri kun hemm program ieħor. Għax intkom erbaħtu s-serata tal-ġurnata u għallura mbagħad intkom tarġgħu tipparteċipaw. Issa dejna l-finali. Tajjeb, eċċezzjonali. Irrid insellem hawnhekk il-Miss Jillian attart li għal darba oħra rnexxiela mhux biss issib dan it-talent, imma rnexxiela wkoll tagħti l-opportunità u dawn iż-żgħażagħ dawn iż-żgħażagħ żgħar jiena jgħidu hekk, imma żgħażagħ ukoll illi jipparteċipaw. Kif laqgħu sħabek l-iskola? Mara, l-aeroport l-istudenti tal-avwa u l-familjari laqgħuni b'merbħa vera sabiħa. Iżda l-iskola ma tantx jidħlu hekk jisu fid-dettalji jgħidulek proċess u hekk, imma peress li biex issa ma titrabbi xiejra bejnietna. Ek, tajb. Kulħadd għandu. Ma tantx jidħlu fid-dettal. Tajb, u l-iskola mdorjin bik, probabbli tiġġa' tkanta l-iskola xi drabi, allura għalihom mhux ovvja li Federica tmur tajjeb daqs kemm brava, aħna ġa nafu, m'hemm bżonn noqogħdu nagħmlu ħafna ġib għax ġa nafu. Probabbli hekk jirraġunaw, x'taħseb? Ħafna minnhom għax il-ħbieb tiegħi. Nafhom jien hemm ħafna għandhom qalb vera tajba. U mela, u mela. Federica, jiena nawguralek, nawgura lill-ġenituri tiegħek li naf kemm jissapportjawk u nawgura wkoll. Ħafna jagħmlu ħafna sagrifiċċi maħabba. Ħafna u ħafna wkoll sagrifiċċi mit-teachers tiegħek, mill-kumpanija li tkun. Ġiljien vera nħobba minn hawnhekk. M'għandix dubju. Tajjeb. Nsellmula. L-opportunitajiet li tina jkunu sbieħ imens. Grazzi ħafna Federica, nawguralek. Jina, naturalment, nawguralila, nawguraw ħafna tfal bħafna talent ieħor. Irrid ukoll insemmi biex in-nies għanaqbes fuq suġġett ieħor, in-nies li jistgħu josservaw Times il-Malta Independent għadha kif tellat video ta' dak il-persuna li jider li kien responsabbli ta' dawn il-qtil tal-qtates. Fil-fatt qed naraw l-immaġni tal-persuna, l-appell tiegħi huwa biex nikkopraw mal-pulizija u mhux biex noħorġu għannuża kelma ftit gofa, il-ħdura minn ġol qalb tagħna. Persuna illi għandu dak huwa fil-fatt qed taraw hemmhekk minn CCTV, ġifieri għalhekk ma tantx iderġa', ġifieri dak il-persuna żgur għandu bżonn lajnuna, ġifieri ma nilagħbuhiex ukoll tal-qaddisin aħna wkoll forsi xi kultant trattajna xi annimal xi nsed xi ħaġa ħażin, ġifieri ma nagħmluhiex daqshekk jisna aħna l-qaddisin, però dal-persuna għandna bżonn illi nidentifikaw ħalli kemm jista' jkun malajr il-pulizija tkun tista' tagħmel il-kors tagħha u biex jtek tam l-investigazzjoni taħ. Pero l-appell tija juwa illi ma nissagġerawx fil-kommenti u fil-diskors tan. Dakwa persuna li mandiġ dubju għandu bżon ħafna jnuna. Intant, jien issa miħaj
għandi protagonista għek, għandi l-Julien. Julien, l-ħagġa, nir-ingrazzjak Julien Bajada, zazok ta' 16 sena, jina nħobb fil-bidu tal-program, nir-rakkontaw storja. U Julien huwa storja fenomenali, huwa student tal-liġi, t-tieni sena, huwa persuna li qed jistudja l-accounts ukoll, qed jagħmel kors tal-accounts, diploma fil-accountancy. Julien, inti għadejt però minn ħafna sfidi fil-ħajja tiegħek. Iva, l-ħonet, grazzi tal-istedina. Jina twelit b'numru ta' diżabilitajiet. Primarjament, twelit nuqqasijiet f'idejja, ma l-iktar problema li kelli f'saqajja. Fej bażikament, minflok twelit bihom dritti, kienu mawġin il-barra. Bażikament, ma stajċ nimxi fil-bidu. Infatti, meddejjem meta nibda ngħid l-istorja tiegħi, dejjem nibda mill-first birthday tiegħi. Twelit fl-ewwel ta' Mejju, u s-soltu suppost għandha tkun il-lucky birthday, għax hekk first May. U l-ewwel birthday. Kien l-iktar birthday challenging. Però l-ewwel birthday kelli kont Great Ormond Street ġew Londra, fejn kelli l-ewwel operazzjoni tiegħi. Ġifieri hawn Malta ma setgħux jintervjenu, kellhom jibatuk l-Ingilterra. Bis-sagrifiċċji kollha li jrid jagħmel il-familja. Diki. U inti għamilt ħafna operazzjonijiet, jiena ġifieri, mhux li għamilt ħafna operazzjonijiet biss. Ma l-operazzjonijiet u l-trattament ta' wara. Dik infatti jgħidu l-om major operations, kifet qabel mhux Malta, ma' Londra, Great Ormond Street, qed minn l-aħjar sptarijiet għat-tfal. Kelli infatti f'kollox erba' operazzjonijiet, fejn kelli mmur tliet xhur treatment barra minn Malta. U barra minn hekk għandek praticament sena recovery kull darba. Fil-fatt inti għamilt daw l-operazzjonijiet kbar, issa inti min tajn daqs naraw footage tiegħek. Tagħmel l-isport għax inti bqajt inti ma qatx. Le, bqajt luna. Inti involved truħ hekk u dan kollu daqs naraw footage ukoll għaddej tiegħek tom u dan kollu se nitkellmu ftit. Minti għamilt daw l-operazzjonijiet ta' 18 ta' 12 u 14 sena. Fi żmien meta kulħadd ikun qed jixxal f'dawk l-etajiet. Dik infatti l-iktar ħaġa diffiċli qed għax kien nitlaħ biex ma nitlif skola kemm jista' jkun, konna mmur fis-sajf. Allura kulħadd għal is-sajf imur il-baħar, igawdi biex nafi, ninkel imur Londra. Dawk l-operazzjoni. U tagħmilha dawk il-ġimgħat kollha. Kollha. U trattament li kienu jagħmlu lek huwa painful ħafna, kien ta' ħafna. Fatti il-painkillers ikun ieħu wkoll hemm kienu l-iktar stajt tieħu. Però inti ma waqafx hemm. Inti tom rajt bdejna naraw xi ftit footage, inti tom, inti tipparteċipa fiex. L-antej, last year, kelli l-opportunità li nibda l-swimming u l-għan huwa fl-ħar mill-ħar nipparteċipaw fil-Paralympics, tlessin oħra fil-Brazil. U inti wkoll kont tilha fil-futbol. Biex ikellek il-problema f'saqajk u ma' xorta. Jiena għaliha l-isport huwa ħaġa importanti fil-ħajja. Għaliha kulħadd għandu jagħmel xi tip ta' sport u x'inhu, ġifieri mhux qed ngħidlek tagħmel futbol jew tagħmel swimming bil-fors. L-lum il-ġurnata naħsepaw minn kollox. U l-sports infatti jgħinni nuri li jien l-antijaj li għajet hawnhekk biex nurikom li kulħadd jista, kulħadd għandu l-potenzjal. Inti tgħaddi messaġġ żgħażagħ fil-fatt. Kulħadd għandu l-potenzjal, kulħadd ħajgħaddi minn problemi u ma x'inhu ma fl-aħħar mill-aħħar tiġi minnek li jekk ħanaħdem ħanasal, fejrid nasal. Kindi il-mentalità tiegħi hija dik, hemm xi ħalfejn tkun negattiv. Kun pozittif u jina xie l-ektar ma' kollox. Kun negattif, jena jidu għakki fini, kelle kalfej, ġviri. Il-support tal-ġenituri kien fenomenali, inti tajtu tal-familja. Importanti, jien dejjem najt meta jajdu li ma' kif jina xie l-ek. Barra li tġi minni, tġi kollok minni support jak dejjem tejn. Il-familja kella tamel ħafna sagrifiċi, ġenituri per eżempju, ma' kellom jamlu per ta' zmin ma' jmorru xoll, ovvjament, u jgħodu miegħi. Dik kollha problemi finanzjari, ġib maħ problemi diffikultajiet finanzjari. Infatti jien għandi hija żgħir waqt il-kbira wkoll, jiġri kellhom joqgħdu hawnhekk mazzija pereżempju fis-sajf. U insomma, mbagħad ħsarba saqsejtni ma min inspirak. Jien naħseb kulħadd għandu role model u tista' tgħid li għandha ħafna ma jekk ngħid il-ġenituri dawk huma skużani role models. Infatti dejjem ngħid m'għandix għalfejn ħares il-bott. Għax minn barra li għaddejt il-martin, ommi, infekt, ila 10 snin issa, 10 years ago, kella l-kanser, u għal-grazzja tal-la,
kollox għadda tajjeb, u l-lum edha. U baqa ta' dija, fi żmien mettin tkun kont għaddej minn da' diffikultajiet, il-mami tiegħek kienet għaddejja. Kella ta' dija u kon dawn l-affarijiet. U jina l-tajt mal-mami tiegħek hija nsellmilha minn hawn, hija persuna vera ħelwa hija u nsellem minn hawn il-mami u anki naturalment il-ħutek il-papa u l-ħbieb tiegħek. Jiena, Julien, nirringrazzjak nawguralek. Jiena għandi f'moħek, jiena għandi presentiment, għandi feeling, li se nkunu qed naraw ħafna minnek fis-snin li ġejjin. Jiena nisbħalek huma ta' aspirazzjoni kbira għal ħafna żgħażagħ li jkunu għadhom minn diffikultajiet. Biex ngħid l-aħħar messaġġ dak hu l-punt li għal fejn qiegħed hawnhekk, biex forsi dak li qed jgħaddi minn xi diffikultà jara l-pożittiv dejjem u jara kif għajmx l-qudiem. Grazie ħafna. Nirringrazzja. Ser nifqu għal waqfa żgħira fil-qosor u mbagħad se nitkellmu ma' tliet kandidati li se jikkontestaw l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Mirjam Dalli, Carmel Cacopardo u Jonathan Shaw. Id-diskussjoni ma tkunx biss politika, tkun fuq ħafna temi oħrajn. Nibqgħu magħna. L-ewwel darba. L-ewwel darba li dejjem blank page jew le. Flejti 9 l-ewwel darba li dejjem tieni blank page biex hekk. Fil-kemm flejti 9? Flejti 9. M'għandekx waħda kbir. Le qalbi hekk tnejn hekk, għax mhumiex blank l-oħrajn. Nilqakom għal din il-tieni parti tal-programm għandi x'ngħid, irid tingħid li dieħla informazzjoni dwar dak il-każ tal-statement li ħareġ mill-Kumitat tal-United Nations fuq id-drittijiet tat-tfal dwar it-tfal dwar l-abużi sesswali min-naħa tal-Knisja hemm turbulenzi kbar, il-Knisja mistennija il-Vatikan. Il-Vatikan mistenni joħroġ sqarrija fil-momenti li ġejjin. Naturalment il-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS tkun qed tissegwi din l-istorja u se nkunu qed nisimgħu iktar x'qed jiġri fil-fatt qed naraw hemmhekk anke l-istorja li ħarġet mill-BBC ħadet il-kulħadd b'sorpriża anke wara il-fatt li l-isqof xikluna kien mar ġewwa New York biex anki jispjega kienet l-ewwel darba li l-Knisja maret ġewwa l-United Nations biex jispjega dwar dak illi qed jingħad. Irridu naraw kif se tiżviluppa din l-istorja. Intant, jiena samija għandi tliet bib tiegħi, Dr. Mirjam Dalli, Jonathan Shaw, Carmel Cacopardo, tliet kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u l-ewwel mistoqsija doverusa. X'fettilek, Mirjam? Jiena involuta fil-politika naqra mhux ħażin, fir-ruoli differenti biex inkun onesta. Dħalt fil-politika kelli 16-il sena meta dħalt l-ewwel darba fi-struttura ta' partit, tal-Partit Laburista, dak iż-żmien kien il-Forum Żgħażagħ Laburisti. L-ewwel rwol tiegħi fil-Forum Żgħażagħ Laburisti kien dak iż-żmien Equal Opportunities Officer. Mbagħad kont segretarju internazzjonali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Allura dik kienet għalija l-ewwel okkażjoni fejn jiena stajt niddibatti idejat fuq livell Ewropew u anki livell internazzjonali. Familja Laburista għandkom?
Jina laburista minn meta konna żgħar. Menti tiddependi minn voti mhux biss tal-Laburisti ma' kif le. Ma kif se tippersuadi n-nazzjonalisti? Ma jfissirx li l-prinċipji tiegħek jekk huma prinċipji li jiena insib komfort fihom fil-Partit Laburista ifisser li inti qed teskludi kompletament nies li huma ta' twemm in-nazzjonalista. Ħankun onesta miegħek jiena l-idea ġodha l-pajjiż ta' Laburisti, Nazzjonalisti, Alternattiva, nies tal-Alternattiva Demokratika. Idea għani għaliex jiena awtomatikament jekk qed titkellem fuq Laburisti jisek qed teskludi 50% tas-soċjetà. Onesta, iddejjaqni għaliex aħna at the end of the day pajjiż żgħir. Għandna bżonn inkunu magħqudin, il-forzi ta' kulħadd huma importanti u r-riżorsi ta' kulħadd huma importanti. Jonathan Shaw, which ġdid naturalment tal-politika xilqija mhux which ġdid. Nispera m'għadniex which ġdid la. Le, which ġdid imma fix-xena fix-xena politika. Fil-politika iva. X'fettilek, inti qatt ma kont involut. Qatt ma kont. Allura hemmhekk elezzjoni tal-Parlament ma rajtx ftit. Nispjegalek. Spjegali. Mela. Politika tħollu torbot ma' n-nies, kif taf kulħadd. Ix-xogħol iħollu jorbot ma' n-nies, jiġri hemm ħafna skills u ħafna affarijiet li huma simili fix-xogħol, fil-ħajja, anke fil-politika. U it's all a matter of timing, jiġri jasal żmien f'ħajtek fejn tgħid jien għamilt hekk, qed nagħmel hekk, issa what's next? What's next mhux bħala avventura imma biex inti tkompli tiżviluppa u l-attitudni tiegħek, it-track record tiegħek, kumbat tara tal-jena u koll mal-pajis, mal-partit, u meta l-partit tagħmel sejħa nies ġodda, ġiet naturali. Kontrajlek, għax what's next, ma tantx huwa next tajjeb bħalissa l-Partit Nazzjonalista? Ma trix tara minn dak l-anglu, il-Partit Nazzjonalista għandu storja li wassal il-Malta fil-quċċata u mbagħad mar fl-oppożizzjoni u ġi b'saħħa ikbar. Temmen li eventualment jerġa' jirkuprom dawk il-36. Ovvjament, trid taħdem bil-għaqal u trid taħdem bis-sens. Trid il-fiduċja tan-nies, vir mhux kemm il-partit jiddeċidi, n-nies jiddeċidu, inti trid tispirhom. Issa allura jien nara bħala opportunità li tagħti kontribut u tagħmel effett tiegħek impatt fil-politika wkoll. Karmel, inti m'intix wieġ ġdid żgur fil-politika. Inti kont immilita fil-Partit Nazzjonalista, kont president tal-segretarju ġenerali tal-MZPN, kont president tal-KSU, tajt li intanti minn Tofjan, u inti issa qiegħed alternattiva tfixkilni ftit, jiġifieri u inti ftit ċellugi wkoll. Spjegali. Jiena fimni, meta bdejt inkun attiv fil-politika fis-76 ma kienx hemm wisq x'tagħżel. Jew tappoġġa lill-Labor, jew tappoġġa l-Partit Nazzjonalista. Nissa tajt hekk u stajt ma tappoġġa l-ħadd, ma tinvolvix. Stajt ukoll ma tappoġġa l-ħadd, però derri dakinhar li kien importanti li wieħed involvi ruħu. Fil-fatt meta tħall università bdejt involvi ruħi fil-politika studenteska u mbagħad bil-mod il-mod bdejt involvi ruħi fil-politika. Ġieġ xemx telat meta ġiet l-alternattiva? L-xemx ilha hemm. Diftit iktar bl-alternattiva. 16942. Idoqlok dak il-numru. Żgur, dak kien il-numru tat-tessera tiegħi meta kont membru fil-Partit Nazzjonalista. U inti kont fl-aħħar elezzjoni tas-87 u fakkarni ftit. Kont ġibt 100 vot. Le, liema elezzjoni? Lew l-aħħar waħda mill-elezzjonijiet kont ġibt 100 vot meta kont ikkontestajt? Dejjem ġibt ftit iktar. Ftit iktar? Lew li kontestajt fil-1987 ġibt minnhija 142. Awejja, orajt. Kważi 200 mistenni. Ma 50% iktar mill-li jtejti. Le, le, għandek raġun. Kważi 200, għana mill-li. Għanzi se nejnek ftit iktar. Kważi 200. Imma apparti ċajt, il-verità hija li biex inti minn hemmhekk iġib kwota għall-Parlament Ewropew naħseb. Kollox huwa possibbli, ovvjament, kollox huwa possibbli. Inti tqis li Arnold fil-2004 ġab 23,000. Kull elezzjoni għandha storja tagħha. Issa, aħna għamilna biografiji ċkejknin taqom, feature zara nibda bil-Karmel Kakopardo. Se naraw ftit dan il-feature ċkejknin, un bat se nitkelmu ftit ieħor. Għanaraw Karmel Kakopardo. Karmel Kakopardo, kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'isem l-Alternattiva Demokratika. Karmel għandu 57 sena u miżżewweġ. Dan Karmel Kakopardo meta gradwa, hawn diġà kien beda jinteressa ruħu fil-politika. Fil-fatt kien president tal-SDM u anke tal-KSU, il-Kunsill tal-Istudenti fl-Università. Wara dan ikkontesta tliet elezzjonijiet, iżda mhux mal-Alternattiva imma mal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt mal-Alternattiva ilu biss 7 snin. Bħajtu kien hemm ħafna affarijiet li rnexxilu jagħmel il-Partit Kakopardo, iżda xi ħaġa li dejjem xtaq jagħmel u għadha ma seħħitx ili jkompli jistudja għad-dottorat.
Issa naturalment jekk. U l-sodika ormai. Sorpassata? Ormai sorpassata, fimni. Għaliex, għaliex. Barra minn Malta jagħmlu ħafna. Jagħmlu, ma naħseb l-issa sorpassata. Kien hemm żmien fil-fatt ġejt aċċettat f'università partikolari biex nibdiha. Ma sibtx il-ħin nibdiha. Il-Greens huma l-ambjent biss. Le, mhumiex l-ambjent biss. L-ambjent tiġi bl-ingrafa ta' ħatra kull darba intu, Arnold, ma nafx is-selfu wiex, ma kull darba bl-ingrafa u kull darba bil-beġġ, jiġifieri l-idea, il-messaġġ tagħtu ambjent. Il-messaġġ li l-iżjed jinftiehem għax jikkontrasta iktar mal-partiti l-oħra huwa l-issu ambjentali. L-issues ambjentali huma the core issues tal-Greens. They have been hijacked them il-partiti l-oħrajn. They have not been hijacked. Ħafna minnu huwa lip service tal-partiti l-oħrajn. Partiti l-oħrajn mhux veru jemmnu fl-ambjent. They try to pay lip service. Jonathan, inti segwejt naturalment dal-aħħar il-pożizzjoni li tieħdet fuq Kevin Plumpton. X'tgħid li fuqha? Ambigu għax kollega tiegħi u ma nistax nikkommenta fuq situazzjoni. Fuq il-partit li għamel. Nippreferi ma nikkommentax mhux għax qed nibża nikkommenta, għan ovvjament naf x'ġara u nafx ma ġarax. Ma naħsibx li huwa xira li nikkommenta hemm nies responsabbli biex. Vi saqsini mistaqsi oħra ħjar. Ma ma nistax nirrispondi għax il-partit għandu strutturi li ndirizzaw dawn l-affarijiet. U Kevin Plumpton huwa kollega tiegħi. Allura, ora għan nisew ftit il-Kevin Plumpton. Hemm immaġinaw għall-mument. Illi Jonathan Shaw iddeċida u ħa pożizzjoni fuq il-persuni LGBTI. Illi għandhom ikun all right illi jaddottaw. Hemm dik differenti. Dik differenti. Jiena tiġà ktibt fuq di. Ifir naħseb qed tistaqsini għax il-pożizzjoni tiegħi tafa fuqha. Forsi jiena. Le veri ma jimportax. Le ma jimportax. Jiena dejjem għadt li aħna l onet mid-civil union u gay adoption rridu nisseparawha. Il-pożizzjoni tiegħi li l-gay adoption kellna noħorġu għad dak l-artiklu mis-Civil Union għax laqas jgħid flatt ta' żwieġ u li għandna nagħmlu bidla radikali wkoll biex nagħmlu aħjar il-liġi tal-adozzjoni. U l-Partit Nazzjonista ħadem għal dik id-direzzjoni wkoll. Meta tiġi fuq gay adoption, jien pożizzjoni tiegħu li jien ma nħux kost niġġeneralizza fejn tajt koppja gay ma tistax jew mhix kapaċi. Il-gvern mhux hekk qed jgħid, il-gvern qed jgħid għandhom skrutinju. Jiena nemmen li jrid tkun hemm skrutinju so fuq kull każ u nemmen li jridu kemm studju jsir imma wkoll edukazzjoni. Ifri edukazzjoni tan-nies għax jidher ċar li s-soċjetà mhux lesta. Xi ħaġa rridu nindirizzawha. Bil-fors. Ħana raw, fuq dan il-punt, jina li ma naqbilx mal-Partit Nazzjonalista fejn tidħol l-adozzjoni, iktar milli il-kwistjoni ta' adozzjoni, kwistjoni ta' diskriminazzjoni. Għaliex inti li kollok partit li għajdlek li jrid jagħmel impact assessment fuq grupp ta' nies fis-soċjetà biss għalija hija diskriminatorja. Li kieku l-Partit Nazzjonalista jitlaq mill-premessa. Le, mela nitilqu mill-premessa, Andrew, li ngħidu isma' is-sitwazzjoni ta' kif issir l-adozzjoni illum il-ġurnata hija ambigwa. Hemm bżonn tiġi rfinuta, nkunu qegħdin naqblu. Imma mhux li inti tidentifika grupp wieħed ta' nies, għaliex inti taf daqsi kif in is-sitwazzjoni llum. Li d-dritt sagrosant biex tadotta m'għandu ħadd għaliex at the end of the day kif qed tajt int. Huwa l-benessere, il-well-being ta' tfal li rridu nagħtu l-iktar importanza. Inti li jkollok dritt li tiġi kkunsidrat minn bord ta' adoption jekk għandekx tadotta jew le. Jiġifieri jekk imbagħad għandna nitkellmu fuq l-adoption per se, ejja niftħu id-diskursata, id-diskussjoni ħafna iktar wiesa mingħajr ma nagħmlu diskriminazzjoni kontra gruppi jew ieħor. Laqas rridu nagħmlu copy-paste ta' liġi ngħadduha malajn għax kellna backroom deal qabel elezzjoni. Dawn l-affarijiet. Kien hemm ħafna żbalji fil-flatti li kellna li tajna nirranġaw kien hemm referenza saċerdot. Kien hemm referenza li hekk il-union ma jkollix tfal minna tista' xogħol hija. I mean, il-pożizzjoni tal-alternattiva. Le, sorry. Ivri li għadna L-emendi kellhom isiru li qed ngħidu isiru żvilupp importanti li nimxu mas-soċjetà, imma ma naġlux biex nerbħu jew għax għamilna promessa għal sissa, mhijiex kwistjoni ta' aġla u naħseb it's very dishonest li ngħidu li għamilna xi promessa ma xi grupp. Però kien hemm allianzi ċari Mirjam mal Le, kien hemm. Għamen mhux għamen u kien hemm il-Partit Nazzjonalizzazzjoni għandha titneħħa u naħseb li dik kien hemm qbil across the board mill-partiti politiċi kollha dwarha. Pożizzjoni tagħna hija l-iktar waħda ċara forsi, dwar l-adoptions dejjem tkellimna ċar u għedna li kulħadd ikun aġġudikat fuq il-kapaċità tiegħu li jħossib il-tfal. Il-pożizzjoni ta' tfal, minn jħossib dik? Dan il-bord tal-adoption, għaliex il-bord huwa l-bord tal-adoption li jara. U it-tfal li għandhom id-dritt li kollhom ambjent san, mhux min
qed jadotta, mi qed jadotta qed jagħti dak is-servizz lit-tfal li għandhom id-dritt li jkollhom dak l-ambjent. Fil-fatt hija ma jimpurtax, Karma, naħseb aħjar niċċaraw naqra perception hemm barra għaliex in-nies forsi jieħdu l-impressjoni li one fine day xi ħadd iqum jgħid jien għandi dritt nadotta u s-sistema mhijiex hekk. Inti hemm board li jara jassessja l-persuni li jkunu quddiem u jekk humiex parents idonei għal dawk it-tfal. U l-well-being ta' tfal huwa paramount, jiġifieri l-iktar ħaġa importanti f'dik il-kostanza. A proposito, ta' tfal inti għandek tifel xejkin. Ma ħanna raw ftit il-biografija ta' Miriam Dalli, biografija, ma ħanix namlu ġustizja ta' minu ta' ftit. Imma ħanna raw ftit di Miriam Dalli minni. Ħanna raw dal-fiċe. Miriam Dalli, kandidata għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Laburista. Mirjam għandha 37 sena u miż-żewġa. Mirjam minn dejjem kienet tinteressa għall-politika. Fil-fatt ta' 16-il sena kienet fl-eżekuttiv tal-Partit Laburista. Din Mirjam meta kienet żgħira. Tgħid li kienet mistħija u sensittiva ħafna. Dan Jack, it-tifel ta' Mirjam. Illum Jack għandu biss 7 xhur. Jack il-priorità u l-enija ta' Mirjam u tgħid li bidli l-ħajjita ta' taħt fuq. Dawn ommu missier Mirjam fit-tieġ tagħha. Tgħid li huma lidu li tagħha għax tixtieq li tkun bħalhom mat-tifel. U kieku jkollha tmur tikol ma' xi ħadd famuż, Mirjam tagħżel li tmur tikol ma' Obama. Il-tajt ma' Obama. Ġobni l-foto montax. Tajjeb, u kemm fittjat rasu. Prosit. Ġitzit kbira rasu, ma' insomma, fittjat, on the whole fittjat. Mir, inti naturalment nafuk bħala ġurnalista. Ux, dik tiddit inkwitak, ġiri Mirjam ġurnalista, simpatika, għandha personalità, taqra l-aħbarijiet, kienet mexxi l-kamra ta' imma jafuk bħala ġurnalista. X'riexxur instati inti illi ser tkun membru parlamentari ta' stoffa? Waħda minn sitta, ta' qed ngħidu stada, mhux waħda minn 60, waħda minn sitta. Jiġifieri skont inti minn ikun ġurnalist mhux kapaċi biżejjed biex ikun hemmhekk. Le ma naħsibx li hu l-każ. Jiena kelli professjoni kellu xogħol kif għandu ħadd ieħor. Qegħdin hawnhekk qegħdin nitkellmu pereżempju Jonathan Shaw huwa persuna fil-business, Carmel huwa perit. Jiena eħe kien dak ix-xogħol tiegħi, jiġifieri jiena nqisu bħala xogħol bħall-oħrajn. Huwa xogħol però li jtik viżibilità u allura n-nies ikollhom idea tiegħek f'dak ir-rwol. Ma jfissirx li persuna. Mhux neċessarjament, għaliex inti in-nies kapaċi jarfu inti l-kwalitajiet tiegħek bħala persuna u mhux sempliċiment jabbinawk biss ma' dak ir-rowl, ma jarfu li inti x'kapaċi jew le toffri iktar fir-rwoli oħra. Dit applika lik Jonathan il-fatt li inti ġej mis-settur tal-business, dan hemm il-business, dan kif se jifhem xi ħadd, kif se jifhem il-cleaner, nitkellmu b'mod ċar, kif se tifhem inti cleaner li għalat minn 100 euro fix-xahar. Tajjeb, u jrid jara da. Kif se jaqgħad it-trofijiet kollha? L-ewwel net jien nimpjega ħafna nies u rispett li għandi għall-impjegati tiegħi. Speraw li għalok ta' ment minn 100 euro. Imma hemm ħafna gradi, ovvjament, sib minn kollox f'kumpanija. Imma li xhu jdili inti l-assi tal-kumpanija li huma l-iktar l-assi importanti huma n-nies. Kulħadd jaf huma l-front line tal-kumpanija u dak ir-rispett u l-komunikazzjoni li jkollok li n-nies xi drabi fil-fatt huwa nieqes mill-poliċi ti ngħidlu tipiċi, ok? Tal-antik, l-iskola antika ngħidilha, veri. Issa, x'qed jiġri ta' żmien, il-politika tinbidel, iveri l-skills li xi ħadd għandu bżonn u n-nies iridu fil-politika huma skills li joffru wkoll minn affarijiet minn nies differenti li jiġu. Kontu tivvutaw għall-Mastru Daxxa għandkom? Tuku ħareċ ma' strudaxxa, jew plumber, kontu tivvutawlu? Mill inti tivvota xi ħadd skont il-professjoni li għandu, ma naħsibx. Tivvotalu meta tisimgħu? Ma jrix x'nisek il-partit. Nirtaf kif nirrispondik, hemm avukat u laqas nivvotalu pereżempju. Iveri ma stax tiġġeneralizza. Le, mhux bozza dik, mhux bozza. Le ma li xhu jgħidi, ma tistax tiġġeneralizza. Kull rol huwa importanti u l-Parlament Ewropej dak li qed jorina li anzi qed jiftaħ il-bibien biex nies li jiġu minn kamp differenti jersqu li l-politika. Importanti ħafna. Ma nikkonvinċix ruħi. Ma li konvinċiċ għax fil-parlament, il-rappresentanti tagħna huma magħmulin. Rritet tajt kulħadd avukat għal-parlament
Sorry? Jivri kulħadd irid tkun avukat jew tabib biex tkun fil-politika? Jiena naħseb li n-nies illum il-ġurnata, to be honest, qegħdin jitalmu wkoll jivvutaw abbażi tal-kwalitajiet tal-individwu iktar milli l-professjoni tal-persuna. Issa tgħidli għaliex hemm ħafna avukati u tobba. Jista' jkun li jkunu huma l-persuni li qegħdin jersqu l-quddiem lejn il-politika. Imma jiena ma nemminx li n-nies jivvutaw għaliex dak huwa avukat. Tafint li l-kapijiet tal-partiti jmorru huma n-nies. Imorru huma nies, ikun hemm min. Għandek lele, għandek it-tnejli huma. Għandek fejn ma jmorrux. Jiġifieri, illum ma nafx Karmen inti kif x'in il-pożizzjoni tiegħek fuq din. Ifimni, il-nies ma jivvutawx għalik għax perit, jew għax avukat, jew għax mastru daxxa, jivvutaw meta jisimgħuk u meta jaraw inti x'opinjonijiet għandek fuq l-affarijiet li qoltuhom. Semmi li perit, avukat, jew tabib illi ma żluħx imma għażlu xaħat ieħor. Mhix qed nifhem x'inhu. Le, ġifieri għajdli min, ġifieri in-nies, ġifieri hekk ma jkunx tabib, hekk ma jkunx avukat. Mingħajr ma noqgħod insemmi nies u nidentifika naħseb jekk tħares lill-Parlament hemm nies li mhumiex. Il-ġurnata għandha diversity ċess fil-Parlament. Tabib u perit biss, ta' hemm ta' għandna diversi għandna diversi għalliem allum. Professjoni oħra. Andrew, iktar importanti huwa importanti li jkollok di taħlita għax is-soċjetà hekk hemm. Jiġri dan huwa żvilupp importanti għas-soċjetà. Fl-aħħar mill-aħħar imma jiena kien għad ta' xi għad fin-negozju u whatever, in-nies itellgħuk in-nies inniżluk, jiġri jien iċ-ċans in-nies se jtuli. Dat se noħorġu l-fiċer hemm, jiġri mhux se tiskansa inti, Jonathan, ta' ġieri, dat ħireġ il-biografija tiegħek. Imintkom, lesti iċċedu il-professjoni tagħkom biex tmorru l-Ewropa? Ifimni, aħna bħala alternativa jidrina anki f'Malta, għandu jkun full-time il-membru parlamentari, aħseb wara fl-Ewropa li huwa impossibbli li prattikament li tagħmel affarijiet oħrajn. L-impenji li hemm jekk titħodhom bis-serjetà, jekk tista' ma tagħmel xejn, tista' ma tagħmel xejn bħal dejjem. Jiġri hemm min jista' jitlaw ma jagħmel xejn. Mhux Malti qed ngħid imma minn pajjiżi oħrajn. Imma tant huwa mimli bħal bajda dak li tista' tagħmel, l-involviment tiegħek fil-kumitati u l-involviment possibbli tiegħek f'delegazzjonijiet ma' pajjiżi oħrajn. Tant huwa kbir u jekk inti għandek ikollok interess f'suġġetti partikolari, hemm biżibilju ta' kumitati li fihom tista' tinkun. Lesti ċedi kollox int. Jiena iva 100%. U tmur bit-familja jew? Aħna jiena u r-raġel tiegħi tkellimni ovvjament għadni kandidata sissa, mbagħad ma priorità Malta se tmur tgħix hemmhekk? Le, jiena qed lek li nimmuvja bit-tifel ma jfissirx li taqtal kuntatt minn hawnhekk, jiena nixtieq li nkun għal din il-ħaġa 100% jekk ħanitla jekk in-nies itun il-fiduċja li nkun qed nirrappreżentahom fil-Parlament Ewropew. Jiena rrid nagħmel suċċess mill-esperjenza tiegħi hemmhekk, irrid li nkun infakra għax-xogħol li nkun qed nagħmel. Iġifieri jiena ma ħossx għandi ikolli professjoni jew nkun qed naħdem hemm, anzi rrid li nagħti il-100% tiegħi il-massimu tiegħi dak ix-xogħol li nkun qed nagħmel. Bil-packages li jkun hemm. Għajdu għak id-dawra sew ir-rota u koll. Ma jekk titħol għalija b'serjetà u trid taħdem, jiena naħseb dak l-importanti li inti titħol għar-rwol b'enerġija, b'entużjażmu u trid taħdem trid tagħti l-100% tiegħek għaliex hemm ħafna xogħol x'isir u hemm ħafna fejn inti tista' tikkontribwi. Tagħmilha inti Jonathan ukoll? Ara, jiena qed iġà diskutejt għadi anke mal-partners tiegħi. Jien nemmen ukoll li f'kumpanija anke minn għandu negozju dar, negozju tiegħu il-familji. Trid tibda tagħmel spazju għall-idea ġodda wkoll. Tibqa' xirħuda imma ġib nies li huma aħjar minnek biex jagħmlu dak ix-xogħol li kont tagħmel int. Aħjar minnek. L-iskur, l-iskur iż-żar, iż-żar op idea ġodda li ħares jien ta' 40 u ta' 50 se nibqa' nirraġuna kan din negozju li kull ma naħseb jien huwa tajjeb. Għal dik għalhekk ċertu negozju tal-familja jibda mbagħad jinżel lura, għax kollok min irid iżomm il-kontroll ma jagħtix l-opportunità li t-tfal tiegħu biex jieħdu over, mbagħad meta jiġi suna ma jkunux lestu biex imexxu. Iġri trid tagħmel spazju għan-nies, trid tkun kapaċi tajt wasal iż-żmien għandha ħseb għall-futur u tibda trowhem nies ġodda wkoll. Ħa naraw il-profil parti mill-profil tiegħek. Jonathan Shaw, kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista. Jonathan għandu 40 sena u miżżewweġ. Dan Jonathan meta kien għadu żgħir? Jgħid li kien tifel kurjuż ħafna. Kien sportiv ħafna wkoll, fil-fatt kien jilab il-water polo.
ma jonqos is-sens ta' avventura fil-ħajja ta' Jonathan. Hawnhekk qed jagħmel skydiving u hawnhekk paragliding. Jonathan ma jibżax mill-loli, imma jibża ħafna mill-ġrieden. Kieku jkollu jmur jikol ma xi ħadd famuż, Jonathan imur jikol ma' Roberto Benini. Ghandit, cerca uno che parla tedesco, spiega tutte le regole del campo. Che sei tedesco? No. Alles hören, ich sage das nur einmal. Comincia il gioco. Chi c'è c'è, chi non c'è non c'è. Ihr seid nur aus einem einzigen Grund in dieses Lager transportiert worden. Si vince a mille punti. Il primo classificato vince un carro armato, vero? Eccezjonali. Huwa bilanċ bej xi ħadd li jista' jiċċajta, jista' jkun servi, jista' jkun intelligenti. I mean, kont mort l-onoris kawzi meta ġi għal jagħmel. Le, ma kellix naħseb kont qed ngħix barra dak żmien, ma kellix l-opportunità. Imma hemm meta xi ħadd juri li għandu umiltà, veru m'għandux arroganza. Tajjeb kemm hu tajjeb, u dik naħseb karatteristiċa li hija importanti fin-nies. L-immigrazzjoni, il-pożizzjoni tagħkom. Pożizzjoni tagħna hi li għandna niffokaw fuq il-ħtieġa li jiġu emendati ir-regolamenti ta' Dublin. Alright, qed nitkellmu bil-Malti, għajt, għax ir-regolamenti. Dublin u mhux Dublin. Intkom taqblu li jiġu n-nies bid-dajsa jitlu hawnhekk untuhom saqaf għal dejjem? Mela l-immigranti jiġu għaw għax xi ħadd iridhom, l-immigranti jiġu għaw għax għandhom il-problemi. Hija kwistjoni umanitarja, mhux kwistjoni ta' tistieden in-nies id-dar. U aħna għandna l-obbligu dettat minn. Ġiru kellek l-obxi ma taċċettaħox. Mhux qed ngħidlek, ma jtxej minn dak kollu tpoġġi li x'klim fħalqi. Aħna għandna l-obbligu. L-aħħar ħaġa li nipprova nagħmel, poġġi klim bħal Carmel Kakopardo. Aħna l-obbligu dettat minn ġeografija. L-obbligu tagħna dettat minn ġeografija u li nuru s-solidarjetà ma' minn qed tibgħati. Il-partit tax-xellug u l-partit tal-lemin. Nibda jiena. Nemmen li rridu nuru solidarjetà li x'at the end of the day dawn huma nies. Jiena l-iktar ħaġa li weġġatni meta tara twiebet wieħed wara l-ieħor ta' tfal twiebet bojod żgħar bin-numri, ġifieri dawn waqas huma individwi. U naraw tabut biex nemozzjonaw ruħna. Le, far from it, ma xi kultant issa ja nkunu onesti ta' meta kellna dawk it-twiebet bin-numri li rajna nies mill-Kummissjoni Ewropea jiġu u jibku jemozzjonaw. Aħjar ma saqsilx. Aħjar ma tiftieħ li x'il-kotba għax marru għat-televixin. Ma rrobarix dak huwa l-punt. Kellna naslu hemmhekk, ġifieri li nħallu n-nies imutu. Emmek kena naslu u jina nemmen Iva, mela le, għandu jkonna solidarjeta, imma janurru solidarjeta fi krizi umanitarja. Orajt kifu rejnija fil-krizi finanzjarja. U nejnu li l-pajizi kolla biex dan il-pis tal-immigrazzjoni regolari ma nġorruħx aħna biss, tajju ġorruħ il-pajizi tal-periferija. Jina jien dejjem ngħid, l-onet għandna responsabilità kif nitkellmu anke fuq programmi bħal dawn fuq din l-issue fuq immigrazzjoni, għax trid toqgħod sensittiv biex inti ma trawemx sentimenti oħrajn li jistgħu jmorru haywire. U huma Igwidana kif nitkellmu mela. Soluzzjoni. Irridu nsibu soluzzjoni għall-immigrant. Għax hekk issib soluzzjoni għall-immigrant, ok? Inti qed issib soluzzjoni għall-pajjiż, soluzzjoni għall-Ewropa. Jien mhux qed ngħid tpoġġi bil-qiegħda u tistenna li tiġi dil-famuża burden sharing. Iġri xorta anke meta inti qed taħdem fl-Ewropa fil-Parlament, trid taħdem mal-pajjiżi ġirien ta' madwarek. Di ixu li qed jaddiminna l-pajjiżi iktar minn pajjiż wieħed mhux Malta biss, hija ixu li ma nistgħux insolvuha waħedna, hija ixu wkoll li mhux sossolvija bit-tret ta' veto, pushbacks u ostilità. Għax bil-ostilità ma solvix problemi fil-ħajja. Soluzzjoni fir-realtà. Allura jien qed ngħid niffukaw fuq soluzzjoni. Mhux qed ngħidlek John Dixon tilha Brussellu se jsolvija. Imma jrid tkun tal-Unjoni Ewropea. Jiena ningustawkom, il-politiċi jiena ningustawkom ilkom titkellmu fuq soluzzjonijiet għal snin kollha. Il-fatt huwa li dawn in-nies illum fit-Times jekk Mr. Żball fit-Times kien hemm rapportat li tnejn min-nies ħarbu raġgħu batuhomha jew minħabba li xu ta' Dublin. Le, zom, ftit, bizbicċa, emmen, bizbicċa. Ente, bizbicċa. Dawa l-fej kellom jaħarbu minn Malta. Għax kiku għem l-emendi li għet ninsistu fuq maħna l-Greens,
Dan ma kellux għalfejn jibqa bbażata hawnhekk biex jkunu ċari x'għedin ngħidu meta nsemmu r-rebel. Għall-istatus tal-refuġjat. Is-soluzzjoni reali li konti qed ngħid l-ewwel kont qed nipprova ninterrompi lil Jonathan. Is-soluzzjoni reali hi li tgħin lil pajjiżhom minn fejn jitilqu jqumu fuq xogħolhom. L-Unjoni Ewropea propju għandha programmi f'dan is-sens u qiegħda tgħin l-Unjoni Ewropea lis-Somalja. Fil-fatt għandek ġiex tipi. Dawk li jridu jitilqu minn pajjiżhom biex isibu ħajja aħjar financially u dawk li huma asylum refugee status. Iġri hemm obbligu milli wkoll li nagħmlu affarijiet li jkollhom ħajja aħjar biex m'hemm bżonn jitilqu. Mhux faċli imma inti trid tibda taħdem lejha wkoll. Imma mhux se solvija Malta waħedha laqgħa. Insebuhom dan żewġ ixuża għaliex nitkellmu ħafna drabi fuq ir-regolamentazzjoni ta' Dublin. Il-punt naħseb kardinali għandu jkun li mhux sew li jekk dawn spiċċawaw Malta tittieħu r-responsabilità tagħhom. Dik kienet kwistjoni anke dwar il-Frontex li jekk inti ħassalva nies minn fuq id-dgħajsa ħadd tidħol responsabbli tagħhom at all costs. U iva, naqblu f'soluzzjoni long term inti trid tindirizza l-pajjiżi minn fejn dawn u maġejjin, trid tindirizza. Addio solidarjetà tal-Europa, ġifieri, qed ngħidu. Addio solidarjetà, jekk għattejna pajjiżi minn fejn ġejjin għaliex addio solidarjetà. Qed għattejna l-Ewropa. Le, jien qed ngħidlek is-soluzzjoni li tindirizza l-postijiet il-pajjiżi minn fejn dawn din jitilqu. Għaliex sakemm se jibqgħu f'din is-sitwazzjoni mwera se jibqgħu jitilqu. Trid tindirizza s-sitwazzjoni ta' transit il-pajjiżi bħal Libja minn fejn qegħdin jaqsmu biex jitilgħu fuq dajes issa ejja nkunu onesti. Dajes li anke iktarhom naħseb inti buġibba ta' titla' fuqhom aħseb wara taqsam il-Mediterran. Mbagħad eħe trid tiġi wkoll is-soluzzjoni mill-Unjoni Ewropea. Issa kellna s-summit f'December kellna 38 raġuni. L-Unjoni Ewropea huma l-mexxejja tal-Partiti Soċjalisti. Ħadd tispiċċa l-argument. Irid ikollok għandna 38 rakkomandazzjoni minn din it-task force, time frames ta' meta suppost se jsiru l-affarijiet, ejja naraw nimbuttaw li daw l-affarijiet isiru l-Unjoni Ewropea mini. L-Unjoni Ewropea huma l-pajjiżi individwali li ħafna minnhom huma mexxej mill-Partiti Soċjalisti li huma kollha kontra. Li jerfaw dan il-pis, u għem uħrajn immexxi minn partiti fil-PPE, il-partit li fih u għal-partit ta' ġonata, li uħor ma jridux, jġifiri mux nejdu l-Unjoni Ewropea, nduru wieħed wieħed fuq dawn il-partiti tal-partiti. Li jaraw l-interess ta' pajjiżhom. Li jaraw l-interess ta' pajjiżhom biss. U għalhekk inkompli ma' Karmel li relazzjoni tal-individwi tal-MEPs, il-mexxej, il-Prim Ministru ta' kull pajjiż, li żomm relazzjoni tajba ma' dawn l-istati huwa importanti. Għax kif qed jgħid Karmel ukoll, di u kif qed tgħid int, di mhux problema tagħna biss. Irridu nsibu soluzzjoni flimkien. Mhux se tkun faċli, ma trid taħdem lejn soluzzjoni. Ikkonkludi xejn volontarju li sfortunatament ma kienx qed jaħdem u ejja ħalli naħdmu biex dawn ir-rakkomandazzjonijiet li kellna f'December u dawn it-time frames issa jiġu implementati. U tajjeb ngħidu wkoll li qiegħda għaddejja diskussjoni post Stockholm bħalissa biex naraw se jiġri u qegħdin il-kwistjonijiet ta' asylum, immigration, eċetera, jiġu diskussi u nitamgħu li ħallu l-frott. Jiena ħadna klib żgħira minn Dr. Angelo Ketkuti li huwa membru fil-European Parliament Office ta' Malta, għandna ftit għalinna marbut mar-rwolijiet tal-MP tal-ħidma ta' kif jaħdem il-Parlament. F'minuta u ftit irnexxielu jagħtina stampa. Araw ftit. L-MP xogħol huwa li jirrappreżenta lil dawk li eleġġuh. Ħajjuhom miegħu fl-istrutturi tal-Unjoni Ewropea l-interessi ta' l-elettorat li hu ġej minnu. Inti għandek it-tliet istituzzjonijiet prinċipali fl-Unjoni Ewropea huma l-Kummissjoni li hija kważi gvern Ewropew, jiġifieri qed taġixxi f'isem l-Ewropa kollha, f'isem l-Unjoni kollha. Għandek il-Kunsill li qed jirrappreżenta l-interessi tal-gvernijiet, jiġifieri l-pożizzjonijiet nazzjonali, mentri l-MEPs huma dawk li jirrappreżentaw liċ-ċittadini għaliex jiġu eletti direttament minnhom. Minn dak in-numru kollu das-sitta, kif jistgħu jagħmlu d-differenza? Però ma ninsewx li il-Parlament mhux jiffunzjona biss fis-sessjoni kollha ta' dawk is-seba' mitruħ li jiddeċiedu f'daqqa, ix-xogħol ħafna mix-xogħol tal-Parlament isir f'kumitati iżgħar li jkunu mqasma skont is-settur. U hemmhekk MEP wieħed jista' jagħmel ħafna iktar differenza milli meta qiegħed fost is-seba' mija. Hemmhekk wieħed jista' jibni alleanzi, wieħed jista' jitlob l-appoġġ tal-gruppi politiċi li jagħmel parti minnhom. Jiġifieri hemm mekkaniżmu li jgħin biex dak li jkun ikun iktar effettiv. Ħafna drabi l-effettività tal-MEPs mhijiex biss in-numru, imma hija l-mod kif jużaw il-ħin tagħhom speċjalment u l-alleanzi tagħhom fuq livell politiku. Dan huwa interessanti, jiġifieri jiena però waħda mill-affarijiet li huwa interessanti f'dan il-pajjiż huwa li n-nies joħorġu jivvutaw bil-gżuz tagħhom, bl-elufijiet tagħhom. Imma mat wara ikun hemm dan il-fil ta' ma orajt qegħdin hemm intkom imma
Jiena jekk marli jekk għandi problema fit-triq tiegħi u provajt mal-Kunsill Lokali u provajt mal-issa. Hemmhekk jidħol inti fil-fatt il-logo li għażilt, slogan li għażilt, Think Europe Act Local. U nispjegalek għalfej. Fuq dal-punt. Fuq dan. Le, fuq mhux ta' triq, imma punt ġeneriku. Imma nies dak interessant. Għalhekk qed ngħidlek li huwa importanti, li waqt li huwa importanti li ntaħdem fuq sfond Ewropew. Ikollok il-mindset Ewropew, tara l-Ewropa hi opportunità wkoll. Għal-pajis, il-benchmarks li tina, direttivi, kif nistgħu nagħmlu progress għaċ-ċittadini kollha. Inti, le, mbagħad trid tkun kapaċi, jiġri mhux taħdem hemm biss, trid hemmhekk il-kapaċità u hemmhekk fejn ċertu MEPs fallow li ma żammux dak il-kontatt lokali biex ir-riżultati nagħmluhom tangibbli f'lingwaġġ sempliċi li jħoss in-nies. Ma nsemmix jien, jiddeċidu n-nies, mhux se semmi jismiet. Imma li xwidi, li xwidi, allura hemm il-kapaċità mhux tmur hemm Brussell jisa f'dimensjoni oħra, l-MPM u aħna hawnhekk imbagħad tiġi qabel l-elezzjoni biss, tħabbad il-bibien għall-voti. U tagħmel bibita. You know, ivri dik li qed ngħid. Aħna bdejna nagħmlu mal-partit. Dawn il-ġimgħatej bdejna nduru ċertu villaġġi, mhux individwali, l-kandidati kollha, ċertu deputati, u l-iskopu li nisimgħu. Nisimgħu in-nies tintaqgħu magħhom. Kemm il-home visits? Għal din l-elezzjoni diffiċli għax int m'għandekx tisret wieħed. Il-problema għadi li hekk taqba' ġiex toroq u ħallejt 10 toroq barra, dak ta' triq sejt ma ġiex għandi ma kellux pjaċir, veri se double edged sword. Inti tal you decide Europe il-slogan dakom hu. Intkom wieħed tażiltu bħala partit. Għadna ma għajħed dak huwa slogan meħud. Imma tajt you. Aħna, jien. Ifisser li l-Ewropa. Fajn li jien x'niddeċidi fuq l-Ewropa. X'ina sissa ma ddeċidejċi. Nivvota imma l-Ewropa. Ifisser li l-Ewropa hija aħna, mhix kwistjoni ta' huma. Aħna ma senti forsi xettiku wies, jew forsi biex toħloq id-diskussjoni iżjed milli ħaġa oħra. L-Ewropa huwa. Se tipprovdi tagħmel il-klim bħal qiegħed. Mhux hekk mhux hekk imma naxi niġu daqsxejn square mhux hekk. Two-way traffic. Ifhimni l-issue tal-Ewropa hija li aħna parti mill-Ewropa. Li aħna nistgħu nibdlu l-affarijiet għax aħna parti minna l-Ewropa. Ovvjament, billi aħna. Semmi l-istrument li nistgħu nużaw apparti l-votazzjoni. Il-vot, aħna rridu nirrealizzaw, le mhux apparti, il-Parlament Ewropew huwa l-unika istituzzjoni demokratika fil-Parlament fl-istituzzjonijiet Ewropej. Hija l-unika waħda. Għalhekk din hija importanti u bit-trattat ta' Lisbona, il-Parlament Ewropew għandu ħafna responsabbiltajiet ġodda. Biex intkom tisfidaw l-issju marbuta mal-kaċċa mal-insib fil-ħarib, intkom ħadtu inizjattiva intkom. Iva. Ħadna l-inizjattiva, aħna fl-imkien. Ma l-ħares ma kontux intkom u l-għalijat ta' għal-ħares. Għal din kawza, għal-ħares ma kontux intkom? Għax kieku l-Ewropa ila tajdinna u tagħmel, ma intkom kellkom timbuttaw. Ma għandna strumenti demokratiċi fil-pajjiż u mhux kulħadd kapaċi jużhom. Il-koalizzjoni kontra l-kaċċa fir-rebbieħ bdiet tagħmel użu għall-ewwel darba minn dan il-għadda demokratika. Ħanni hu imma kumment fil-qosor. Jina nemmen li r-ruol ta' politiku anki fil-Parlament Ewropew huwa dak li tagħmlu int. U iva għandek tagħmel rilevanza għal ħajja tan-nies. Għaliex at the end of the day, jiena qed niltaqa' man-nies, nisma' l-problemi li għandhom. Għaliex ir-ruol ta' membru parlamentari Ewropew apparti xogħol fuq livell ta' Ewropew ma jkunx li anki jiffaċilita l-affarijiet. At the end of the day qed tirrappreżenta lill-familja, tirrappreżenta lill-ċittadini u nemmen li punt li aħna nistgħu nagħmlu huwa li niffaċilitawhom il-ħajja u nippruvaw nagħmluhom ħajja aħjar. Naqbel. Jiena issa ħadd għandna klip ta' Chris Cicluna li huwa l-President tal-ġef il-Young European Federalist u Janika Sant mill-KSU. Araw iż-żgħażagħ, araw xi kwalità ta' żgħażagħ għandna, x'argumenti jagħmlu. Araw ftit. Ovvjament ma nistax nitkellem għal kull żgħażagħ u żgħażagħ ġewwa l-università, però mill-lider mill-avvenimenti li dejjem kellna anke matul is-sena l-oħra u dis-sena jidher li hemm interess kbir kemm għal elezzjoni tal-MEPs kif ukoll għal x'qed jagħmlu l-MEPs ġewwa Brussell fisem ovvjament il-Maltin kollha. F'opinjoni tiegħi iż-żgħażagħ iva ser joħorġu jivvutaw. Malta fortunatament għandna anke turnout dejjem għoli ħafna fl-elezzjonijiet u dan jgħottu kol ovvjament għaż-żgħażagħ. Però li tittara dak iktar hija r-raġuni għal xiex joħorġu jivvutaw iż-żgħażagħ. Joħorġu jivvutaw għaliex verament interessati fil-Parlament Ewropew u fix-xogħol tiegħu, jew joħorġu jivvutaw għaliex imdorrin f'politika f'kultura Maltija ta' aħmar, blu u aħdar u dak biss ikun il-motivazzjoni wara l-vot tagħhom. Għal daqstant naħseb il-punt importanti huwa l-għarfien. Għarfien sew dwar il-Parlament Ewropew, dwar xogħlu u sew ukoll dwar l-elezzjonijiet nifisha.
Ma nasibx li huwa rwol figurattiv, speċjalment meta jiġu diskussi ċertu policies u ċertu issues li ovvjament jinteressaw il-kulħadd. Mill-żgħażagħ u l-istudenti ma jinteressahomx biss l-istipendju li huwa ħafna drabi nisimgħu il-kandidati kellmu l-istudenti fuq l-istipendju, ma l-istudenti jinteressahom mill-issues kollha. Aħna fih dan l-università għandna fil-dan il-KSU għandna l-Kumitat Politika Soċjali u fil-politika soċjali niddiskutu ħafna affarijiet kurrenti bħal pereżempju ġi ddiskussa l-kaċċa, fir-rebbija ġi ddiskussa ċ-ċittadinanza. Dawn kollha jinteressahom l-istudenti minnhom. U aħna dak li nixtiequ ngħidu, nixtiequ nuru lill-kandidati li aħna mhux mill-istipendju biss jinteressana. Kull ma jiġu diskuss fil-Parlament Ewropew, kull ma jiġu diskuss fil-Parlament Malti, dawn kollu għad interess għall-istudenti kif ukoll għall-Maltin kollha. Naħseb li mhuwiex ir-rwol figurattiv biss, minkejja li forsi jista' jiderek minħabba forsi d-distanza li hemm bejn Malta u l-istituzzjonijiet Ewropej. Però jieħu deċiżjonijiet li ħallu effett fuq iż-żgħażagħ ta' kuljum bħal l-edukazzjoni, bħal xogħol, opportunitajiet internazzjonali, programmi bħal Erasmus u ħafna oħrajn. Aħna għandna ċertu events fil-pipeline u dalwaqt jiġu launched. Però f'dawn l-events aħna dejjem naraw li l-qofol tal-event ma jkunx l-MEP jew il-kandidat, l-qofol tal-event ikun l-student. L-student ikollu l-opportunità li jitkellem mal-kandidati u jgħidlu x'għed jistenna jew x'ixtieq jara differenti jew jgħidlu ċertu punti fejn ma kienx hemm biżejjed communication u hija opportunità wkoll għall-kandidat biex il-kandidat jista' jitkellem għall-student u jara mill-punto di vista tas-student forsi x'jista' tagħmel aħjar jew x'jista' fuq xi x'jista' jikkampanja u x'inhu l-pressing issue li qed idejqu l-student jew l-student jixtieq jara differenti. Il-reazzjoni tagħkom, il-punt tagħkom. Jiena iltqajt ma' uħud mill-istudenti, iltqajt ma' Chris u rappreżentanti tal-ġef. Nixtieq nemmen u naħseb li hemm sejrin li ż-żgħażagħ mhumiex qegħdin jivvutaw sempliċement għall-aħmar u blu, imma qegħdin jidħlu iktar fil-font tal-policies. U naħseb li wkoll in-nies at the end of the day huma kapaċi jażlu il dawk il-membri parlamentari li jirrappreżentawhom. Iż-żgħażagħ huma l-preżent u l-futur tal-pajjiż, huma dejjat b'entużjażmu dejjat friski u għandhom il-kapaċità li jaraw persuna u jindunaw. Iż-żgħażagħ jar blu iżjed mill-li nimmaġinaw. Jiena nara minnu liedi mill-li saqsuni. Kollha tfaħrhom iż-żgħażagħ bħalissant. Le, però huwa veru tax l-affarijiet il-kulturali. Nara mill-li saqsu u liedi u mill-li argumentaw, iż-żgħażagħ jsejgu x'inhu jiġri. Grazzi ħafna. Mirjam Dalli, Jonathan Shaw, Carmel Cacopardo, nawguralkom. Irid ngħid li Laura Mikallef rebħet il-prodott tal-Natis. Jiena nkun magħkom bħallum tmien tim. Nsemmilkom. Għandi xi ngħid jirringrazzja lil Beauty Culture Group bil-prodotti Matis u Stageline.